Postar saqajkom grazzi lill-amrit daw il-kompetizzjoni tkollha sibhom fil-paġna ta' sibtek fuq Facebook u nfakkarkom illi r-rebbieħa se jitħabru fl-ewwel sibt ta' April. Ħan il-qamija issa għandi fil-fatt koppja ħelwa ħafna proponew u proponila ftit ta' żminilu ħan naraw ukoll x'ġara ma ġarax. Sinjuri, nagħtu merħba lil Gio De Bono kif ukoll lil Deborah Kalleja. Hello, kif aħna? Fil-mota tarġa, kif inti? Kolla sew, grazzi. Hi, Deborah. Poġġu, poġġu, sotakom, poġġu, poġġu, poġġu. Rilassaw. Mela, xi ħaġa vera sabiħa kif għattilkom li ħana raw ukoll dal-waqt il-proponiment tagħkom li nxirajtu qabad mill-bart ukoll hekk ta' minn kienet l-idea l-ewwel li. Onestament, l-idea ta' l-inproponila ovvjament kienet tiegħi. Però ġiet tablaħsi f'tem ta' ġimgħa konna sejrin ġurnata sqalija u kien il-moment opportun bdiet it-tnejn. Mor xċajt iċ-ċurkett u qed naqdu kollox l-imkien, kelli problema bis-size ta' ċurkett. U mbagħad sakemm ovvjament kabru ilu hekk għax tal-ġollerija qatt li mur ħudu qatt li proponila qatt li mbagħad hija kabru qatt li għatla bil-ġen li għandi f'ħajti jiena biex terġa' tmur. Nerġa' mur, nerġa' kienet wis. Allura letteralment qatt li ħanistenna u ġi kollox ħarif tem ta' ġimgħa mbagħad kont qed nitkellem ma' tal-konfectionery ta' ħdejja fejn noqgħod u komplet ovvjament żvolġiet kif ovvjament. Kellek ħafna nisjajnu, kuh. ċaħġa vera sabiħa. Speċjalment anki l-mamma u l-papa taħħa daħħaltum naqra kompliġi. Debora, u inti kif? Bxejn, għonna f-seba ta' fil-ħodwa. Mux jek, għax inti ma' t-mur s-għallija t-kunk minna ħafna. Għajd li fej għattopsu laħi proponilek da, pol-papu. Fimni, għara kolla xibdeħa minn sens, fil-sens, ma' xammej ċejn. Però kif għajmun f-seba ta' fil-ħodwa għat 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 Daw lajnej miftuħin beraħ f-sabba ta' fil-ħodu. Arrajt, omt, omt, ija, omt, arrajt, arrajt, omt, omt. Ovvijament, umma kienu jaffu xkien ġej u kullħat kien eċitat biex isseħin proponiment. Minu ma għodnaf bxej, ovvijament. Kien sorpriza kbira. Mux dik il-filta fitleta ta' fil-ħodu, il-ġimma fil-ħodu nispiċa radio jena u kont bħajt nizel sparat il-dritt, għalma n-niftijam xħal nisparat. Bħajt nizel dritt il-port, il-tqajt ma' l-person, sen minna minna unek, u tal-latni mill-ewel fuq il-vapur, tlajt bħajt ila rajna fejħan għamlu l-proposal, ġifiri. Kmini fil-ħodu, ħallajna l-kejku. Isma, jina fil-fat għanna dal-filmat ħamirukom silta minnu tal-proponiment ħelu illi għamil propju ġeo lill-tfajla tiegħu Debora. Ħanna raw fl-imkien. Attention, please. Passenger Kalleja Debora. Passenger Kalleja Debora. It's kindly requested to contact one of the cabin personnel. Biex nderri niħtieġ li nkun dejk kemm kien jiswili li għaddit għaddent int l-maġiri għajt żaffer inħossok qribi kull Stalejl Jek miex mħabba Li għandi jallik Għada xemx mishtila Turi sen Fejn tħop l-alb Jimxur it-laja Aċ li lek narabiz Bajneja Memx li fek najt għalija Min wiċek nil-mahdija Din għalbi teċ bimħabadi Din għalbi teċ bimħabadi Xieħlew. Nraħsallu mill-ġurnata għadni nifki. Ekku, ekk, notajtek, ekk. Dmuħ ħireċ. Dmuħ ta' feħrajn.
Muħtafer għax t-tqis ma n-deqx najda publikament. Kien hemm inqal aħna t-tqis li wara xahar li bdejna flimkien, konna din nitkellmu fuq it-tieġ. Xahar li bdejna flimkien, xahar wara ġifri li uffiċjalment bdejna flimkien. Konta t-tqis li nqal li jak min ħafna di. Kien iva, kien hemm ħafna minn ħadha kontra tagħna. Konna qegħdin kien fi żmien ta' Novembru meta Debbie kienet qabel mid-term holidays tal-iskola għax Debbie teacher. Kon għadin fil-ġolokanda u jina t-fa, kon għadin fittex najlek il-verita, kon għadin fittex l-ewel birthday li ġi taħħa f-weekend f-deċembru u t-fajt għal-abotta t-tella fl-erba ta' deċembru 2020. Zomma frijt n-zan għafu l-kalender jena t-tella għat li għal, t-tella għan iż-żewġ, u minna mek t-tella għat. Għattu bieċajt għal-bidu, nitħawet n-numu l-għawit. Bissens mux għax marieġu, għattu bieċajt, bissens għal-bidu, għemin taf kif t-istennix, bissens għara xaħri, ma ovvijament, laslu mbatt, kolla xaħf postu. Inti t-kanta u kol? Iva, kont n-kanta way back u għafti t-tijt għabba l-studiet tijaj, ma. Għallik mill-lu għafti, l-lu għatam l-na kanzunetta, minna għafti tijħor. Il-kopja ta' għana l-lu mill-du t-kanta u na kanzunetta. Infatti l-lu mill-ġurnata u kol n-għigjaw fl-imkien, naħdu mu għuġi veri kem, ovvijament, ġulu kandi u kif u kol, ovvijament, t-ġiet u. ċaġa sabiħa, ma jek li taħmu fl-imkien di ma taħsibx ċaġa pita daħatkun. Jena di jem kena t-xaw għati għajrejn. Jena jaffaxxinawni tal-li t-ixti tkun bħal ħatiħor, mux li tkun bħal ħatiħor. Il-fat li s-sib dik il-persona ħana minnu bħanna fil-showbiz bħalek rejnan kinti t-tifimni. Li kollok persona li edha bħalek fil-show business, dik il-persona li t-ħatifmek, ħatifmek qabel ma t-tkem inti ħat-tkellem, dik it-tik il-ħajja li l-ek. Ħansa si għali li, kif indunajt li Debora? Wara xari għal-maradi għali għali kelli jinti tista għattaħajte kolla maħħa. Persuna umli. Parti li ħelwa. Persuna umli. Tatik jinteressa minn dak kollu li kwaqt jiġi madwara. Għara reċentament ġifirad nekkam għalaqna 5 flimkien. Ġifirad nitkelmu għan iżżewġu minna u ftit inqas minn sena u nof soħra. Ħajti dar ta' taħt fuq, għattajjeb ovvjament. Il-fat li edha mek t-puxjan, n-puxjaw il-xurxin, t-nejli ħani interessana kif nqattaw il-ġurnata ta' għana personali, ġifri nis-sapportja, nitkelmu għal-kem niltaqaw presta poko kull-jum, nis-sabu l-ħin anki biex nitkelmu fuq il-ġurnata, il-problemi li naddu minnom, ġifiri, ovvijament kullħat għandu l-impenjitija, ġifiri. Naprezza l-inqas affarijiet l-iktar affarijiet żgħar li ta'. Xiħlevu. Jiena niftakrek żgħar ħafna, bħal minn tiftakar lili ma ovvjament jien ikbar minnek, allura niftakrek żgħar, niftakrek hekk dejjem bin-namur għall-kant. Kellek xi ħaġa li disak kienet keġa fik minn dukon żgħar. Ħaġa li jnetni ovvjament għal dak kollha li ovvjament ilhom jisegwu jisegwuni fix-xena mużikali. Ġej minn familja mużikali, għal dik isek bla matrit, fid-dem, in-namra għal-mużika fid-dem. Nispera li għadu għal-pita għadu ovvjament u kol. Il-ġenerazzjoni ta' warajna, ġifiri l-tana, ovvjament għallu li jedna, jek għalla jrit, għadu pita għadu ikun unfollu t-iġi naqra fil-mużika u kol, ġvera. Ekku, selmu u kol għal-mami ta' ta' ġeju li għamarila paċjaċa, li propiġi t-tifel taħħa, li xfim forsi marrafx minn l-ewel, nafu kol kem kienzunu li mu kol flimkin għanka madda d-tijak. Apparti minnek, dejtu diġab il-korsijiet, jew għadkom. Kors ta' kana. Kors ta' kana fadlena l-axar ġima pratikament. Ok, tħaltu ġifiri sew. Tħalna sew, tiċ. Full swing. Infatti, għara dak u ritratt tal-ewel ġurnata. Ċentru Nazzaret, all right. Għazzabbar. Dibri, tiċ, preparamenti ta' tiċ mixin sew. Fadal xie jisir, ovvjament, ma il-kbir, kważi għadda. Issa ħanara kem ta' fuq xurxin, permess ta' dil-loba li għandi preparata likom, ħanilabu l-loba minn minnkom. Hemmhekk hemm dil-qattus tiegħi li ħan saqsikom huwa dan u tgħidu li minn minnkom jagħmel dawn l-affarijiet. Minn minnkom huwa l-aktar romantiku jew romantika. Ollu jdejkom. Ġordu, it-nej romantiċi. Pero naħsajjeb. Ġordu, l-aktar romantiku. L-aktar fit jew fitta? Debora.
fitta ħafna. L-aktar li jgħod unkmini? Għaxta bil-fors. Inti? Pero ma tekwa l-unkmini, l-unkmini. L-aktar li jħob jgħod tikol? Jena. Tiffiċ li biex tażel. L-aktar li jgħaf jew taf tisfen? Jew jisfen. Inti? L-aktar rasa jew rasu jibsa? Debora. Jordi. Stenna, min? Ma tammettu biex di? Min għandu rasu jibsa? Jena mammetti li jena rasu jibsa. Tnej li aħna rasu jibsa rajn. Xaħat min kol, kol hemm xaħat. F'koppja dejjem ikun hemm xaħat tiktar. Pero jena nċedi. Alright, ma allura inti. Ma nagħżal punt. I give her a bit the lead. Ma nagħżal punt. Mhux biex naqbel sali ħaxna fuq qablek imma inti. L-aktar dottur jew dottura. Naħseb li jiena. L-aktar li jikpi jew tifki malaj. Tnejn li aħna. Eħe kont sajdlek inti, alright. L-aktar lar fis-sewqan. Tikkonsidru li recentament il-qadda xie l-bumper tal-karazzu maħna kull nejt li. Oh, le, miskina. L-aktar li semmiw semmittiċ ta' spiss? Debora. Ek, looking forward ħafna. L-aktar li jaff jħob jiddewes? Min jaff l-iktar? Debora taf? Oh, ejja. Ej, olli dejkom, min jaff l-iktar? Mela, għanna u kol issa l-loba tal-fwejjaħ illi sen nilabu u kol maħkom biex naraw min l-iktar jaff, pero se għattant. Għara, li xtaqt min għandkom u għadan, qabel ma naddu l-messagġ, xtaqt u kol nsaqsikom illi hemm xi ħaġa li tixtiequ differenti fit-tieċ jew xi ħaġa li tafu li ħatamlu diġà kurzita, jien taf naħobb ikun naf kollox hawn. Le, pratikament, hemm affarijiet li huma nara, fimni, tista' tgħidlhom differenti, forsi il-venju fejn ħankun u fejn ovvjament huwa pjanat it-tieċ huwa fil-miftuħ qalb il-kampanja. Allora mhux dak it-tip li inti tasal fil-bieb u mbagħad timxi li ħanibqgħu deħlin bil-karozza. Għanna ħagġu għara li ġordi se jkanta l-Ave Marija, ġifiri. Għara kem ħatik bieka jkanta l-Ave Marija. Miskina. Bejnit naċtaqt inna l-għaf l-imkien. Sosgur li għaxina għadmu. Saċ sabiħa. Ħafna. Ġifiri, ma ovvijament jena naħat jaj zammej tal-lanas namma la jena bis. Nħu għos, għazzi għettajtu l-għaf naffarijiet, għax soltu jżombu sigriti, ma jnħu għabtu għazzi. Ma fjaxi, għazzino. U l-għat kanta ovvja. Mela, ħan nilabu il-loba miak ta' taġbix perfum li jahdejja, ħalli nilabu l-loba tal-fwija Antonio Banderas li ħan għamlu għadan, ħalli ma tarax. Ok, mela, jina ħan għajdlek xinu mal-fwija. U t-taqta li mi ta' l-irġil d-darba. Mela, ħanajdlek naqra, mela, Her Secret Temptation by Antonio Banderas, hija tan-nisa, hija din li hija ndarjaħa ta' Kexmir u stazzjoni mill-frott, u mbagħad The Secret Temptation ta' by Antonio Banderas tal-irġiel hija aktar klassika u qawwija. Tittaqta li mi The Secret Temptation by Antonio Banderas, dik tal-irġiel. Tajjeb, mela, ħanibdew minn din naħa, tittajdli li ma hi, jaħna għamilek fuq idejk, right? Farfar naqra, jekk hux dik, jew inkella di. Di. Lima? Di. Għanna rawa, kux vera. Proced! The Secret Temptation by Antonio Bandera sija propju dik, irna xilek tarafa, ħna ninotaw kem għandek. Tistam li t-tistam taħra. Eħ, pero għaw min literalment ma jxobx, ma jindunax, ġifiri, sinja li kollok, il-xampajn. Importanti li tkun taran k-differenza biex. Biex minn u koll tibda t-tallem, ċertu għaffajri. The Secret Temptation by Antonio Banderas, ija tijak, grazzi li l-taġbix perfumeri, ija f-postok għallin komplu għaw nekku fil-fat jisa nishtiq nil-qami għaj għandi persuna li għanitkelmu mijaw, la semmejna t-tieċ. Għanitkellmu naqqa fuq it-tiġijiet. Nagħti merba lil Oliver Xikluna li jinsab magħna. Hello Oliver, grazzi. Rajthom rajthom is-seħ tagħhom. Ejvi iva, ħelu ħafna, ħelu ħafna. Issa bħalissa wkoll ikun hemm ħafna ħajpa t-tiġijiet u ġbera. Għandi kurzita min proponal min? Aħna? Jiena proponajtilha, tipost ħajt ħafna ma nżilt tal-kobtejja wkoll. Oh, xieħ lew. Affarijiet żwieħda, eh? Mhux hekk. Jogħġbuni. Isma'ni għaliex nitkellmu fuq uffajt estetiċi li jistaw u koll jgħinu. Naf, xisir fil-kas ta' qabel, per eżempju, Bride u Wex? Iva, considering bħal da' żminijiet sewwa li jkun ġej su season iktar tal-tiġijiet,
Emme trattamenti med estetici sowa trattamenti li jsiru mit-tobba, ġifieri naf bħala jżeħel removal biex wieħed ineħħi xi pigmentation jew vini, eċetera. Il-botox u dermal fillers ikunu popolari ħafna b'dak li jkun ikollu dehra iktar friska wkoll mhux veru. Ikun hemm ħafna nies li jkunu jixtiequ jidħlu daqsxejn aħjar fil-libsa allura jagħmlu wkoll body shaping. Imbagħad hemm it-trattamenti tal-beauty therapist ngħidulhom aħna jiġri bħal facials, sar popolari ħafna wkoll spray tanning biex dak li kollu kollu glow spray tanning. U fimniħa, u jkollna ħafna wkoll il-parents tal-arajjes, dak li kun jgħid pereżempju għax f'Lulju ħadd iżżewweġ it-tifla jew iżżewweġ it-tifel. U jkollna jridu wkoll. Ovvjament, jiġifieri dawn mhux affarijiet li tipo sempliċement taqbad tagħmlu l-ġimgħa qabel taħsiblu u persi maffariet li jservu. Dak li kun jista' jagħmilhom ma qabel u tal aħjar. Grazzi tal-informazzjoni li tagħna Oliver, imma qiegħed hawnhekk ħdejja mhux għall-informazzjoni biss, issejjaħ ħalli jinħu qosti smak titkellem ħafna imma. Jiena hawnhekk bippjaċir għandi 150 euro voucher għal Debora. Li tista' tonfoq f'daw l-affarijiet kollha li semmejna. Ekku, ekku. Grazzi. Pjaċir tan. Looking forward biex narawk. Grazzi, okej. Pjaċir tan. Kuntent, ha? Ħafna, grazzi. Grazzi Oliver Sellini u grazzi tal-ħin tiegħek. Naf illum għandek x'tagħmel, grazzi. Grazzi Oliver li kien magħna. Okej, x'rajt interessata. Xej, xej. Isma, għaddu li messaġġi xurxin qabel ma nħallqu. Ħarsu li xurxin. Tibda inti? Nibda jien. Ladies first. L-ewwel ħaġa nixtieq nirringrazzjak li ovvjament għalkemm huwa fi żmien qasir li aħna naf flimkien irnexxielek kif qed inti tbiddil ħajti ħafna l-aħjar. Nirringrazzjak ħafna tas-support kbir li dejjem insib, mhux biss il-preżenza tiegħek imma inħoss dejjem il-ġorok miegħi u nħossok li tgħid inti miegħi. Ringrazzjak u nħobbok. Ankjena. Jiena, kif dejjem ngħidlek m'hemm l-ebda kliem li jiddeskrivu l-mod kif inħossni jien għalik. Però nixtieq nirringrazzjak ta' dawn il-ħames xhur li għaddew. Ma nidaqx ngħidha, llum għandi l-opportunità li ngħid kelma waħda biss kif dejjem għatlek I watch out to the world that I love you. U hawnhekk u fuq tvjem ngħidlek inħobbok. Bewsa, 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 ħna l-qobija. Grazzi li kontu magħna. Dalwaqt ħajbqgħu magħna x'ħajkunu magħna ħa nisimgħu l-vuċi tagħhom ukoll waqt sibtek il-koppja tagħna tinsihulhom illum għandkom ukoll rigali. Grazzi l-James Caters, grazzi lit-tim kollu ta' James, is-Sinjura Michelle, Sur James Barbara u kif ukoll l-Rew il-Ħajdi li jgħinuna ħafna. Ħantukhom ukoll iċ-ċikkulata Emilia, grazzi lil Żajni ta' tidwib biex tagħmlu figol li tagħmluha fejn tidu intom għall-kejkijiet, eċetera. Għandkom il-ħelu grazzi l Dennis House of Candy, il-makeup grazzi l Golden Rose u ħanibatuk ukoll tagħmel back message grazzi lil Jana minn Precious Spurs Paws and Beauty, għandna l-fjuri grazzi Romano Kassar, għandek il-fujħa grazzi l-Taġbiex Perfumery u l-ikla minnant la Roma Restaurant. Daw rigali u matakom, għankom makom dal-waqt nufti uħru kol laħwa għalfi Vince Fabri għaw nek fuq siftek, għanna raw kol xinu ma jamlu bħalissa u Eurovision Updates, iva, ħafna affarijiet u ħafna kurzitajiet, dan kollu għat siftek. Shopping anywhere, change the color of your hair. Oh, you're busy.
fine that you were touching all the time. Are you still dizzy? Are you still dizzy? Since I've come on home, well, my body's been a mess, and I missed your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over? I go out by myself and I look across the water.